Waqt dibattitu li ġie mxandar fuq Net Television, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li hu dejjem iddikjara kull ċenteżmu li qala mill-professjoni tiegħu u qatt ma kellu problemi finanzjarji. Qal ukoll li dawk fit-tmexxija tal-partit għandhom ikunu notfa b'tali mod li jkunu jistgħu jitkellmu b'mod ħieles dwar l-operat u n-noqosijiet tal-gvern. Jiena fis-snin kollha li ħdimt għal snin twal fuq minn 25 sena ta' avukat, dejjem iddakjarajt l-ammonti kollha tiegħi tat-taxxa. Rigward l-ambjent, Dr. Delija saħaq li le, il-pajjiż għadu lura ħafna milli jilħaq il-miri ta' titjib ambjentali biex jikkonforma mal-ħtiġijiet tal-Unjoni Ewropea. Li jkun hemm negozju ma' wieħed mill-iktar pajjiżi korrotti fid-dinja l-Azerbajġan, mill-iktar. Rigward l-għaqda fil-partit qal li din hija x-xewqa ta' kull nazzjonalist u tista' tintlaħaq biss permezz tal-lejaltà lejn il-partit innifsu u tmexxija mingħand dawk kollha ta' rieda tajba billi l-partit jilqa' fih ħdanu lil dawk kollha li lesti jagħtu kontribut u bl-introduzzjoni ta' wuċuħ ġodda. Ma jagħmilx li fjajjar, ma jagħmilx li jigdeb, jiffabrika, jagħmel il-bsaten fir-roti. Ejja nkunu onesti, l-istess nies li qegħdin illum jalqu l-bibien. Anka lil Bernard Sess kien hemm min ma ridux lill-grupp parlamentari u bqajt ninsisti jiena.